Dawk li mhux jaqblu mal-emenda tat-terminazzjoni ta' tqala proposta mill-Prim Ministru Robert Abela issa tilaħqu l-eluf fosthom tobba esperti mediċi u legali l-ispiżjara l-infermieri l-qwiebel kif ukoll il-President Emeritu u ex-Ministru Laburista Mary-Louise Colero Preca illi l-kolet jisqu illi l-kliem tal-liġi kif inhu se jdaħħal l-abort mill-bib ta' wara. Iżda l-membri tal-kabinett ta' Abela għadhom fomhom siket fil-waqt illi l-Prim Ministru qed jinsisti illi l-liġi hija ċarissima. It-tnejn filgħodu l-għada illi 20,000 persuna ħonqu triq ir-Repubblika fil-Belt Valletta jipprotestaw kontra din il-liġi. Net News, flimkien ma' diversi kmamar ta' aħbarijiet oħra, inevitabilment staqsew lil Robert Abela għalfejn mhux jisma' mill-esperti. U fil-waqt li f'nifs wieħed jgħid li lest jiddiskuti, fl-istess waqt jibqa' jżomm pożizzjoni ibsa u jistqarr li l-liġi kif inhi hija ċarissima. Turija tal-konfużjoni li qed tiddomina fil-Partit tal-Labor bħalissa. L-interpretazzjoni ta' saħħa gravi ma tiġix imwessa iktar minn dak li hija ċarissima l-intenzjoni tagħna li nilleġislaw dwarha. Allura hemmhekk jiena ninsab miftuħa d-diskussjoni. Iżda dik id-diskussjoni ma tistax toħodna illi inneħħu wieħed minn dawk iż-żewġ prinċipji kardinali. Għaldaqstant, Net News staqsa lil Robert Abela jekk jaħsibx li l-President Emeritu flimkien ma' tobba li qed jappellawlu biex jemenda l-liġi u mhix żbaljati. Bil-Prim Ministru jisħaq illi bħal m'hemm tobba li ma jaqblux miegħu hemm oħrajn illi jaħsbu li għandu raġun. Il-President Emeritu Mary-Louise Colero Preca l-450 tabib, il-Kamra tal-Ispiżjara mhumiex żbaljati li b'din il-liġi li qed tipproponi qed jiġi interpretati li qed tiftaħ bibberaħ għall-abort. Ma naqbilx, anzi niċħat b'mod mill-aktar kategoriku illi bl-emenda li qed irresqu l-qudiem b'xi mod qiegħed jiddaħħal l-abort ġewwa pajjiżna. Kien hemm 450 tabib li esprimew pożizzjoni minn madwar 2500 tabib reġistrat ġewwa pajjiżna kien hemm tobba oħrajn illi kif nafu fis-sajf li għadderes u protest ġudizzjarju li qed jgħidu li maħnet nagħmlu xejn f'dan il-qasam jiġifieri li għandhom fema kontrarja, kien hemm tobba oħrajn li esprimew fema kontrarja. Filwaqt li fl-aħħar jiem Robert Abela deri ħossa diffiċli jirreferi għal tarbija fil-ġuf bħala tarbija u baqa' juża l-frażi fetu. Meta pressat minn Net News Abela insista li huwa kontra l-qtil ta' tarbija fil-ġuf minn 5 xhur u nofs għal qudiem. U minkejja li fil-bidu tal-kummenti qal li l-liġi hija ċarissima dwar flima perjodu qed jissuġġerixxi terminazzjoni ta' tqala f'każ ta' reddida għal saħħet l-omm, il-Prim Ministru baqa' ma weġibx. Il-liġi kif inhi miktuba m'għandix żmien, ġifieri inti tgħid li tarbija ta' 7 xhur, 9 xhur jgħix li naqbel. Però il-liġi ma tgħidx. Fil-liġi mhux qegħdek. Intant, Net News staqsa lill-Ministru Clayton Bartolo jekk hu jaqbilx mal-abort jew le. Bil-Ministru jistħi jgħid l-opinjoni tiegħu. Inti l-abort taqbel miegħu jew le? Jiena naħseb li diskussjoni dejja bħalissa m'għandax taqsam assolutament xejn mal-abort, jiġifieri ejja ma nippruvawx inħaltu diskussjoni ta' bħalissa mal-abort. Ma lilek qed nistaqsik. Taqbel miegħu jew le? Id-diskussjoni wieħed ikun irid jevalwa u jagħmilha kif ikun dejjem għaddej. Mistoqsi jekk jaħsibx li l-emenda kif qed tiġi proposta mill-Prim Ministru Robert Abela għandix tinbidel, il-Ministru elett mill-poplu ftit inqas minn 9 xhur ilu saħaq illi l-opinjoni tiegħu hija irrelevanti. Taħseb li għandha tinbidel l-emenda kif inhi miktuba jew le? L-opinjoni tiegħi hija relevanti, ħanajdlek għaliex. Irrelevanti fis-sens li wieħed irid dejjem jifhem il-kuntest li qegħdin nitkellmu. Francesco Catania, Net News.